Nittama li l-kap tal-oppożizzjoni jara kif ħajmexxi l quddiem il-partit tiegħu għaliex il-pajjiż u l-gvern għandu bżonn oppożizzjoni li jista' jitkellem magħha. Kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt kollegament telefoniku fuq One Radio l-ħadd filgħodu b'reazzjoni għal Kunsill Ġenerali Straordinarju tal-Partit Nazzjonalista. Kunsill Ġenerali li fih il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija rebaħ lill-fazzjoni ta' Simon Busuttil. Minkejja dan, terz tal-kunsilliera li xeħtu l-vot ta' fiduċja fil-kap ivvutaw kontra Adrian Delija. Nittama għal-issa il-Partit Nazzjonalista u il-kap tal-oppożizzjoni gets a grip u jara kif jimexxi il-qudiem lill-oppożizzjoni għax il-pajjiż u l-gvern għandu bżonn oppożizzjoni nistgħu nitkellmu magħha. Il-Prim Ministru tenna li ma jeskludi xejn, hekk kif il-Partit Nazzjonalista meta wieħed jaħseb li solvew l-affarijiet jinqala kapitlu ieħor. Taħseb li solvew kollox imbagħad jerġa' jinqala kollox ta' taħt fuq u jerġa' jibda t-taħwit kollu. Dik is-sensazzjoni li għandi jien. Dan b'reazzjoni għall-istqarrija mill-fazzjoni Busuttil mumenti wara li ħareġ il-vot favur Delija. Fil-fatt fi stqarrija firmata minn Marketni Sammut u Ivan Bartolo, il-fazzjoni Busuttil saħqet li se tibqa' fil-partit u li Adrian Delija għandu jifhem il-kitba fuq il-ħajt dik li terz tal-kunsilliera m'għandhomx fiduċja fih. Bekk il-Prim Ministru sostna li hemm bżonn li l-Partit Nazzjonalista jimxi l quddiem biex ikun jista' jagħti l-kontribut tiegħu u joffri direzzjoni ċara. Dr. Muscat għamel referenza għas-sem attiv tan-nisa fil-Parlament Malti u kif jixtieq li l-oppożizzjoni tiċċara l-pożizzjoni tagħha fuq is-suġġett. M'hemmx ċaru tont x'ħajamlu l-oppożizzjoni f'kwistjoni bħal din, hemm bżonn l-oppożizzjoni għax uħud mill-affarijiet li qed nipproponu hemm bżonn bidla fil-Kostituzzjoni u Alla jrid issa nkunu nistgħu nifhmu eżattament x'għandha bżonn u xi trid l-oppożizzjoni għax fl-aħħar mill-aħħar dan huwa dak li għandu bżonn il-pajjiż, oppożizzjoni funzjonanti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.